Il-jum ta' tnejn kien jum ta' investigazzjoni intensiva għal pulizija mid-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali u d-Distret tal-Ħamrun li l-ħadd fil-għaxija issejħu l-Ħamrun fuq il-5 delit tas-sena. Brabta ma' dan id-delit li ħalla vittma żagħżugħ ta' 21 sena bl-isem ta' Brandon Patch kienet arrestata familja, missier, u iben. Il-każ seħħ il-ħadd ftit qabel it-8:45 fil-għaxija u persuni viċin l-investigazzjoni spjegaw kif kien hemm argument bejn l-allegat aggressur u l-vittma li joħroġ ma' tfajla li minna l-aggressur għandu iben. Fil-fatt qed ikun allegat li l-aggressur Kurt Grech kienet jilmenta li Patch kienet jistma' ħażin lill-ibnu. L-argument beda fuq it-telefon sakemm eskala tant li Grech, ommu u missieru marru fuq il-post fil-qasam tad-djar tal-Ħamrun. Kien hemm ġlieda biskiken u l-madum li minna ħareġ lar Patch li miet fidejn oħtu. F'dak il-mument instemet tidwilajta ħadulna l-Brandon fil-waqt li l-allegati aggressuri ħarbu minn fuq il-post madwar sija u nofs wara kienu arrestati. Grech li wkoll sofra xi ġrieħi ttieħed b'ambulanza l-Isptar Mater Dei fejn kien għadu jinżamm mal-kura tul il-jum ta' tnejn. Fid-depaw kienu interrogati ommu u missieru fil-waqt li fil-Ħamrun id-delitt kien fuq fom ħafna li jafu sew lil persuni involuti. L-għada ta' delit fl-Akkwata kienet tinħassew l-atmosfera ta' post fejn ġrat xi ħaġa mhux tas-soltu. It-traċċi ta' demm u maxxida ta' dan. Fil-fatt, it-tnejn filgħodu d-mija setet tidher f'partiti differenti ta' triq Giovanni Barbara, fil-waqt li l-preżenza ta' investigaturi fuq il-post setet tkun osservata minn ħin għal ħin. Anke l-esperti tal-qorti maħtura mill-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera komplow bl-istħarriġ tagħhom, fil-waqt li l-pulizija ftit li xejn kellhom diffikultà biex jiksbu tarif dwar il-vittma. Il-vittma huwa magħruf sew mal-pulizija tant li waqt żjara f'dar għall-vittmi ta' drogi, il-vittma kien tkellem ma' One News dwar l-immoddi tiegħu. Dakinhar kien tkellem magħna dwar kif intbagħat il-ħabs għall-ewwel darba ta' 18-il sena u daħal u ħareġ diversi drabi. Kien qal ukoll li kienet jiġġieled il-vizzju ta' droga, vizzju erriedi, għalkemm kienet raġuni oħra li ħaditu minn din id-dinja fi kliem oħtu fuq Facebook daqstant malajr, ħabta u sabta.